4 ġimgħat mir-rebħa elettorali tal-Partit Laburista, il-Prim Ministru Roberta Bela qal li l-Gvern se jissoktar ħidma fuq il-miżuri tal-manifest elettorali u sostna li l-ewwel ġimgħat tal-leġislatura kienu xhieda tal-ħidma li telaq biha l-Kabinett il-ġdid sabiex jibda jwettaq il-manifest elettorali tal-Partit Laburista int Malta. Waqt attività politika Villa Blanche fiż-Żurrieq, jumejn qabel il-Konferenza Ġenerali Straordinarja tal-Partit Laburista, illi mistennija tikkonferma tmexxija tal-Partit Laburista. Dr. Bela ringrazzja lill-partitarji u lill-volontiera għax-xogħol li wettqu matul il-kampanja elettorali, illi qal wassal għal suċċess enormi u r-raba' rebħa elettorali konsekuttiva tal-Partit Laburista. Huwa qal li l-Gvern beda jaħdem minnu fih wara l-elezzjoni ġenerali. Innota li l-Kabinet ġie ffurmat fi żmien 10 ijiem u li l-Parlament tlaqqa fi żmien qasir. Skontu, dawn huma sinjali tal-impenn sabiex jitwettaq il-manifest elettorali li deskrivih bħala wieħed ambizzjuż u li jinkludi diversi miri u prioritajiet. Semma 7 leġiżlazzjonijiet li l-Gvern se jibda minnu fih jaħdem fuqhom fil-bidu ta' din il-leġislatura fosthom ir-riformi fil-liġi tal-IVF. Sostna li waqt li l-Gvern diġà wettaq ħafna f'dan il-qasam, dan għadu mhuwiex biżżejjed u għalhekk il-Gvern se jestendi t-testijiet tal-IVF għal aktar kundizzjonijiet sabiex fi kliemu aktar koppji jingħataw id-dritt li jsiru ġenituri. Tkellem ukoll dwar iż-żieda fil-konnettività bejn Malta u Għawdex b'25% u riformi oħra pjanati fosthom dawk relatati mal-appelli fil-pjanar u mal-qasam tal-ugwaljanza. Għalli Malta għamlet progress fid-drittijiet ċivili u sostna li l-Gvern għandu lan li jerġa' jitla fil-quċċata tad-drittijiet ċivili fl-Ewropa. Fl-istess waqt innota kif il-kap tal-Oppożizzjoni baqa' siket dwar id-dikjerazzjoni li jagħmel deputat tiegħu dwar dan is-settur. Meta sostna l-manifestazzjoni li għamel persuni LGBTIQ+ m'hemmx aktar bżonna. Dwar il-Partit Laburista, Dr. Bela qal li Gvern b'saħħtu jeħtieġ partit b'saħħtu warajh. Huwa sostna li mill-2024 l-hawn il-ħidma kienet ifukata fuq it-tisħiħ tal-partit u fuq l-involviment ta' aktar żgħażagħ fil-waqt li faħar ix-xogħol tal-volontiera tat-tim tal-Istazzjon 1 u ta' dawk li ħadmu matul il-kampanja elettorali. Preferenza l-Konferenza Ġenerali Straordinarja li se ssir fil-jiem li ġejjin sabiex tikkonferma tmexxija tal-Partit Laburista. Il-Prim Ministru qal li minkejja li l-elezzjoni għaddiet, il-ħidma tal-Gvern u tal-Partit komplit bl-istess ritmu. U sostna li l-fiduċja mutija mill-elettorat għandha titraduċi ruħha f'aktar ħidma, inkluż permezz ta' budget li ddeskrivih bħala progressiv u espansjonarju, bilgħan li tkompli titjieb il-kwalità tal-ħajja tan-nies u jitwettaq il-manifest elettorali.